ġejjin. U int qed kif int mistur tibqa' ġofija. Kien tard wisq meta fimt warajk iġġenint. Inti misterjuż min jaf għax niskopri kodba b'ħafna truf ġo labirint. Kliem li qatt ma fimt ħalsus li nħoss għalik. Imprezzjuż għax misterjuż. Mister ħobb kull ħin għall-film mingħajr bawsiet mister qatt fil-fond bħal-van banal. Mister daw fiċ-ċfar il-bot mill-blues mewit għal-sigrit int misterjuż. Jaħseb fik kull ħin ma' kull jum li jgħaddi. Fiskiet il-fom ma jgħid xejn jitkellmu l-għajnejn. Tabbak sew tektik mar-ritmu ta' qalbek. Tixtieq l-imqara ftit ħin idur id-destin. Inti misterjuż min jaf għax niskopri kodba b'ħafna truf ġo labirint. Kliem li qatt ma fimt ħalsus li nħoss għalik. Imprezzjuż għax misterjuż. Mister ħobb kull ħin għall-film mingħajr bawsiet mister qatt fil-fond bħal-van banal. Mister daw fiċ-ċfar il-bot mill-blues mewit għal-sigrit int misterjuż. Żmien tajt fejn nar għadu jdur f'moħħi bil-lejl binar. Dan ħsieb kurjuż li sar misterjuż. Inti misterjuż min jaf għax niskopri kodba b'ħafna truf ġo labirint. Kliem li qatt ma fimt ħalsus li nħoss għalik. Imprezzjuż għax misterjuż. Mister ħobb kull ħin għall-film mingħajr bawsiet mister qatt fil-fond bħal-van banal. Mister